Il-kwistjoni tal-introduzzjoni tal-abort illi l-Gvern tal-Labor irid idaħħal f'pajjiżna bħal donna tqedet f'ġemp b'mod temporanju. Dan wara la kbir li kien tqajjem fost il-Maltin u Għawċin bid-daqqa fis-surveys politiċi tinħass mhux ftit għal Roberta Bela. Madankollu da ma jfissirx li l-kwistjoni waqfet hemm u li hija storja tal-passat. Jidher li d-diskussjonijiet għadhom għaddejjin b'mod kontinwu fejn sorsi qrib iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista għallulna illi pubblikament dan is-suġġett waqaf milli jiġi diskuss fl-apert bil-għan illi l-mewġa negattiva fil-konfront ta' tmexxija ta' Bela tikkalma xi ftit. Ħamis filgħodu l-ġurnalisti staqsew lill-President ta' Malta George Vella propju dwar dan is-suġġett fejn inizjalment kien kemm xejn skomdu sabiex iwieġeb biex imbagħad spiċċa stqarr li din il-kwistjoni għadha tiġi diskussa. Huma affarijiet li staqsuhom mill-Eżekuttiv. Diskussjonijiet ikomplu għaddejjin il-ħin kollu. Ġifieri f'aspetti differenti. Meta il-Gvern minnu responsabbli jidhirlu li għandu iressaq l-ammenda fil-Parlament wara jkun għamel diskussjonijiet, ma mhux jien ma ndeċidix fuq dal-affarijiet, deċidi il-Prim Ministru u l-Kabinettu. Kemm il-darba l-President George Vella ġie kwotat jgħid li jekk tiġi ppreżentata qudiemu liġi li permezz tagħha jiġi introdott f'pajjiżna qtil tat-tarbija fil-ġuf huwa ma jiffirmax il-liġi u jkun lest illi jirreżenja mill-pożizzjoni tiegħu.